Tnieda uffiċjalment f'pajjiżna ċarter ta' drittijiet tal-ħaddiema aġġornat li jinkludi miżuri ġodda favur it-tisħiħ tal-protezzjoni u trasparenza fuq il-postijiet tax-xogħol. F'konferenza fil-Fabrika Thermoplastics fil-Marsa, is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-dialogu soċjali NDLU spjega li ċ-charter jiġbor b'mod komprensiv id-drittijiet tal-ħaddiema f'Malta, inklużi riformi bla preċedent li ġew introdotti fl-aħħar snin. Fost l-iżviluppi hemm trasparenza fis-salarju sa mill-istadju ta' interview sal min japplika l-impjieg ġdid, regolamentazzjoni aktar ċara tal-perjodu ta' probation, id-dritt tal-payslip dettaljata, l-eliminazzjoni ta' zero-hour contracts u kundizzjonijiet ugwali għal ħaddiema tal-aġenziji tal-impjieg. Ġew ukoll imsaħħa drittijiet relatati mal-leave bħal dak tal-paternità tal-ġenituri u f'każi ta' korrimenti. Fil-isfond li pajjiżna għandu suq tax-xogħol b'saħħtu ħafna saħansitra wieħed mill-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Importanti allura illi l-ħaddiema tagħna ikollhom salvagwardji illi ttihom dinjità u protezzjoni fuq il-post tax-xogħol. Il-Gvern saħħaħ ukoll il-protezzjoni kontra fastidju u vjolenza fuq il-post tax-xogħol filwaqt li żied l-infurzar biex jiġi assigurat li kull ħaddiem jitħallas kif suppost u fil-ħin. Ma dan iċ-charter jinkludi wkoll dispożizzjonijiet dwar il-paga minima nazzjonali, ħinijiet tax-xogħol, overtime u sick leave. Is-suq tax-xogħol huwa katina. Il-ħaddiem għandu bżonn min iħaddem u min iħaddem għandu bżonn il-ħaddiem. Irridu nirrikonoxxu li l-maġġoranza ta' min iħaddem f'pajjiżna jirrispettaw id-drittijiet tal-ħaddiema, però dan iċ-charter ukoll ser tihom bażi soda biex ikunu jafu aktar x'jirrikjedu x'inhuma l-drittijiet tal-ħaddiema. U ovvjament id-Dipartiment għal Relazzjonijiet Industrijali qiegħed hemm biex jgħin kemm lill-ħaddiema kif ukoll lil min iħaddem. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg Diane Vella Muscat qalet li s-suq tax-xogħol f'Malta evolva b'mod sinifikanti, bżieda fil-flessibilità, remote working u xogħol fuq pjattaformi diġitali, waqt li enfasizzat il-ħtieġa li drittijiet jibqgħu ċari u effettivi.